Il-ħaddiema Maltin u Għawċin jinsabu f'morsa doppja fejn min-naħa l-pagi qed jibqgħu baxxi, min-naħa l-oħra l-prezzijiet tal-prodotti essenzjali qegħdin kull ma jmur dejjem jiżdiedu. Din is-sitwazzjoni fejn il-lanqas il-middle class mi qed laħħaq mal-għoli tal-ħajja minkejja li jaħdmu u wisq anqas dawk li jinsabu fil-faqar. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jindirizza attività għal residenti tad-9 distrett elettorali bħala parti mill-Festi tal-Indipendenza qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista. U dim il-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Gargur, Adrian Delija qal li l-istatistika ġiet ippubblikata fil-jiem li għaddew turi li f'Malta kien hawn l-inqas żieda fil-pagi u salarji fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, meta dan mhux l-ewwel darba li l-pagi f'pajjiżna raw l-inqas żidiet. L-istatistika tikkonferma wkoll il-pagi f'pajjiżna huma baxxi meta mqabbla mal-medja Ewropea. Adrian Delija qal li kull ma jmur aktar Maltin u Għawċin qegħdin jaraw li l-paga tagħhom bil-kemm tiżdied u meta mqabbel ma' żidiet fil-prezzijiet qegħdin jispiċċaw b'inqas flus fil-but. Din hija morsa li qed taffettwa b'mod negattiv lill-middle class li minkejja li jaħdmu buħud jaħdmu full-time u part-time xorta waħda mhux ilaħqu mal-ħajja. U qal li l-mudell ekonomiku tal-gvern li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni bla pjan qed iħalli impatt negattiv ukoll fuq il-pagi biċ-cheap labor jolli rasu kif qalu l-istess konsulenti tal-gvern. Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista issa ilu jisħaq dwar il-bżonn ta' pjan fit-tul sabiex jiġu indirizzati d-diffikultajiet tal-familji ħaddiema u l-anzjani li mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Dan meta l-pensjonanti huma l-aktar li jħossu l-faqar jew jinsabu f'riskju tal-faqar u s-soluzzjoni tal-gvern għal dawn il-pensjonanti li qegħdin ibatu kienet li jmorru jiddejnu fuq djarhom li mbagħad iħallsuh u lidhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li quddiem dawn id-dbatijiet tal-familji il-gvern jibqa' jiftaħar bis-surplus li mhux qed jasal għand kulħadd. U qal il-Partit Nazzjonalista se jkun qed joffri pjan fit-tul u ekonomija sostenibbli fejn il-ġid li jinħoloq jitqassam bl-aktar mod ġust u pagi tajbin fejn il-ħaddiema ikollhom l-akbar dinjità. Fit-tmiem id-diskors tiegħu Adrian Delija kixef lapida kommemorattiva fl-okkażjoni tar-restaw tal-faċċata tal-każin. Il-faċċata tbirket mill-kappellan tal-Knisja tal-Gargur Dun Christopher Gallia.